Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-Gvern se jagħmel dak kollu li hu possibbli biex jipproteġi l-Forti Tigne u ddikjara b'mod ċar li jkun oxxen jekk dan is-sit jinbidel f'lukanda. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti jekk il-Gvern għandu xi dritt li jwaqqaf lil konsorzju Midi milli jbih Forti Tigne lil kumpanija J. Portelli, il-Prim Ministru spjega li l-kwistjoni mhijiex sempliċement beħ lill-entità partikolari jew li l-għaqda mhux governattiva din l-art ħelwa, iżda sostna li jeżistu alternattivi oħra. U qal li se jħabbar aktar dettalji fil-jiem li ġejjin. Dr. Bela sostna li dak li hu wirt kulturali u ta' valur nazzjonali u internazzjonali għandu jiġi protett mill-Istat, anke jekk jeżistu obbligi kontratwali qawwija ħafna li kif spjegaw ingħataw lil Midi minn amministrazzjoni nazzjonalista fis-sena 2000. Fakkar li dawn id-drittijiet qegħdin isiġillati fil-konċessjoni iżda saħaq li xorta waħda hemm dmir li jsir dak kollu possibbli biex jiġi salvagwardjat dak li jista' jiġi salvat minn Tigne, mod partikolari il-Forti f'Taslima. Mistoqsi direttament jekk dan ifissirx li ma jridx lukanda fuq is-sit kif kien propost mix-xerej prospettiv, il-Prim Ministru wieġeb mod ċar li huwa kontra dan l-iżvilupp. U qal li diġà sar sfreġġju fiż-żona minħabba volumi ta' bini li huma eċċessivi u l-iżvilupp preċedenti mar lil min dak li hu sostenibbli. Fil-waqt li tenna li mhux kontra l-iżvilupp u li dejjem emmen fl-iżvilupp sostenibbli, Dr. Bela qal li kull żvilupp ulterjuri li jista' jmiss jew jagħmel ħsara lil karatteristiċi arkeoloġiċi tal-Forti Tigne mhuwiex aċċettabbli għalih. Hawnhekk iddikjara b'mod ċar li mhux se jkun hemm il-kunsens tal-Gvern għat-trasferiment u li l-Gvern se jaħdem biex f'dak kollu li jseħħ wara jipprevali l-interess nazzjonali sabiex jerġa' jirbaħ il-poplu Malti kollu kemm hu.